It-tlieta se nerġa' mmur quddiem il-Parlament biex nispjega l-fatti. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela f'kumment lil ġurnalisti it-tnejn filgħaxija brabta mal-każ ta' serq ta' droga minn container fil-Berks f'Ħalsafi tal-Forzi Armati ta' Malta. Dak li rajna fil-Parlament huwa surreali għax il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni fuq is-social media għamel appell biex jien immur quddiem il-Parlament, nagħmel l-istqarrija u wieġeb għad-domandi. U jiena ilqajt dik l-istedina. Fil-waqt li jien il-qajt dik l-istedina, il-kap tal-Oppożizzjoni ma ħallinix nagħmlu dak li talabna biex nagħmlu. U għalhekk ukoll li għada se nerġa' immur quddiem il-Parlament biex din l-istqarrija ministerjali ssir għaliex il-poplu tagħna għandu dritt sagrosanti li jkun jaf il-fatti. Il-Prim Ministru spjega li hemm tliet investigazzjonijiet differenti, dik mill-Pulizija, dik maġisterjali u l-oħra amministrattiva. Dwar din tal-aħħar Dr. Abela qal li din se titmexxa mill-imħallef irtirat Godfrey Valencia. Il-Prim Ministru qal li fil-jiem li ġejjin se jitħabbru it-termini ta' din l-inkjesta u fost it-termini hemm minħa id-deċiżjoni li dak l-esebit tal-qorti jitpoġġa f'dak il-post u minn kellu il-kustodja ta' dan l-esebit. Il-Prim Ministru appella biex din l-inkjesta amministrattiva tingħalaq kemm jista' jkun malaj. Dr. Abela tenna li dawk responsabbli u li wettqu dan ir-reat għandhom jinqabdu u jħallsu ta' għamilhom. Il-Prim Ministru ikkummenta wkoll dwar l-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament waqt is-seduta ta' tnejn wara nofsinhar. Kien episodju sensittiv fejn għandha tirrenja l-maturità u l-interess nazzjonali provat toħloq episodju politiku minnu biex tasal għal dak illi triti evidenti ħafna talbet u ridet ir-riżenja tal-Ministru Bajrin Kamilleri nerġa' intenni l-fiduċja sħiħa tiegħi fil-ħidma ta' Bajrin Kamilleri.